Kienu 18 il-ħadd ta' matul is-sena. Fl-ewwel qari tal-lum naqraw kif il-Lut kienu rrabjati. Alla kien għadu kemm ħareġ mill-jasar tal-Eġittu. Kienu mexxin fid-deżert u kienu bilġu ħafna għax ma tantx hemm xtiekol fid-deżert. Għalhekk Alla bagħat lil-Lut ikel speċjali jgħidulu manna li kien qisu ġlata irqiqa tas-silġ. Alla jaf li l-bniedem għandu ġisem għax hu ħalaqna hekk u jħobbu l-ġisem tagħna u jinteressah mill-ħtiġijiet fiżiċi tagħna u bagħat l-ikel lil-Lut għax il-bniedem għandu ġisem li jrid jiekol. Għalhekk aħna għandna nħobbu u nieħdu ħsieb ta' ġisimna wkoll billi nieklu ikel tajjeb, nilagħbu, ninħasslu u norqdu kemm hemm bżonn. Imma Alla tagħna wkoll ruħ u juħsib tagħha u jagħtiha x'tiekol ukoll. Fil-Vanġelu, Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu dwar l-ikel veru li jibqa' dejjem u jġib il-ħajja ta' dejjem. Id-dixxipli jistaqsuh min jistgħu jġibu ftit minn dan l-ikel u jweġibhom jienu l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bil-għaġġ. Għaliex Ġesu qed issejjaħ lilu nnifsu ħobs? Din it-tħabbira minn qabel tal-aħħar ċena. Qed jgħid minn qabel lid-dixxipli li l-ħobs li jagħti se jsir ġismu permezz ta' kliemu u tal-Ispirtu Santu. Il-ġisem ta' Ġesu u l-Ewkaristija ħobs għalina biex nikluh. Meta fis-salm nisimgħu il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema, nifhmu li Ġesu bħal manna li bagħat Alla. Ġesu jkompli jagħtina lilu nnifsu bħala ikel għal ġisimna u ruħna kull darba li mmorru l-quddiesa. Dan l-ikel jimlina aktar minn kull ħaġa oħra. Oġġetti u attivitajiet oħra huma tajbin u nieħdu gost bihom għal ftit, imma xejn fuq din l-art ma jibqa' dejjem u b'daqshekk ma ġara xejn. Alla jibqa' dejjem, allura m'għandniex għax nitniktu li kollox jispiċċa, nistgħu nafdaw f'dak li jibqa' dejjem. Alla, l-imħabba u l-maħfra tiegħu u l-ġenna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!